Jordan Azzopardi li qed jaffaċċja 15-il akkuża li jvarjaw mit-traffikar ta' droga, vjolenza u użu ta' flus foloz reġa' għamel talba l-libertà proviżorja fejn qal li issa li x-xhieda pajżana xedu kollha fil-konfront tiegħu wasal iż-żmien li jingħata l-ħelsien mill-arrest. Din hija t-tieni talba li għamel Jordan Azzopardi għall-libertà proviżorja wara li t-talba li kienet saret fit-23 ta' Awwissu li għadda kienet ġiet miċħuda mill-qorti. Il-Maġistrat Doreen Clark qalet li mistennija tiddeċiedi aktar quddiem dwar din it-talba. L-avukat tiegħu Franco De Bono qal il-każ issa ilu jkarkar minn Marzu li għadda u jekk kien hemm problema minħabba li għad jonqos xi xhieda pajżana biex jagħtu d-depożizzjoni tagħhom din issa m'għadix teżisti. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Mark Merċi opponita talba tad-difiża u dan minħabba l-affidabilità tal-akkużat u l-biża li dan jaħrab minn Malta. Min-naħa tiegħu l-avukat Franco De Bono li flimkien mal-avukati Amadeo Scachia u Mario Camilleri qed jidhru għal Jordan Azzopardi u anke għat-tfajla tiegħu li tinsab mixlija b'reati simili qal li kull min jingħata l-bejl jista' jaħrab, allura b'dan l-argument missu ħadd ma jingħata l-ħelsien mill-arrest. F'dan il-każ il-Pulizija mill-Iskwadra ta' kontra droga kienet ukoll allegatament isabet madwar 7,000 euro f'karti tal-100 euro folos f'razzett f'San Martin fil-limiti tal-Wardija, razzett li allegatament kien jintuża minn Azzopardi. Il-proċeduri fil-qorti kontra Jordan Azzopardi u t-tfajla tiegħu se jkomplu fi 16 ta' Ottubru li ġej.